Kien hemm stennija kbira biex l-eks kap nazzjonalista Edi Fenekadami jindirizza l-Kunsill Ġenerali il-ħadd filgħodu qabel jitkellem Lorenz Gonzi. Madana kollu Fenekadami għażel li jwassal il-messaġġ tiegħu f'The Sunday Times. Qal il-Partit Nazzjonalista għandu jżomm sod u ma jdaħħalx id-divorzju f'Malta. Skontu d-divorzju għandu jiddaħħal biss wara l-elezzjoni ġenerali. Kienet mistennija reazzjoni minn Gonzi, imma għalkemm tkellem fuq id-divorzju, il-Prim Ministru m'għamilx referenza diretta għal Edi Fenekadami. Iżda prova jserraħ il-kuxjenza konservattiva tal-Partit Nazzjonalista meta qal li kulħadd jaf il-valuri tiegħu. Partit li ħabb lil pajjiżna, l-patrija tagħna. Partit ukoll li ħabb u jħobb ukoll ir-reliġjon tagħna. Mhux ta' bxejn illi minqux fuq l-arma tal-partit tagħna għandna lajta bil-Latin għadha. Intant il-qasma fil-Partit Nazzjonalista ħarġet iktar fid-der. Mario De Marco wera l-intenzjoni tiegħu għal-futur meta qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jibdel il-pożizzjoni tiegħu fuq id-divorzju. Fl-istess ħin irridu għalhekk ukoll naġġornaw il-pożizzjoni li kien ħal partit fuq id-divorzju sabiex jirrefletti r-riżultat tar-referendum. Għaliex aħna fuq kollox u qabel kollox partit demokratiku. Madana kollu De Marco der waħdu. Simon Busuttil witta triq biex il-Prim Ministru jivvota kontra. Qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista tilef ir-referendum. U għadna wkoll kif ħriġna minn referendum fejn il-partit kien kontra id-divorzju u n-nies iddeċidew favur id-divorzju. Beppe Fenekadami, li diġà ddikjara li ser jivvota le fil-Parlament, ġibet il-linja ta' missieru u qal il-Partit Nazzjonalista għandu jkun partit ta' kulħadd imma mhux ta' kollox. Beppe Fenekadami iżda qal li l-Partit Nazzjonalista ser jirbaħ l-elezzjoni b'Lorenz Gonzi fit-tmexxija tax jifhem li l-klikka ta' Fenekadami tista' tkun wara Lorenz Gonzi jekk Gonzi iżomm sod mal-valuri Kristjani. Jiena nemmen Prim Ministru li għandna u nistgħu nirbħu l-elezzjoni kemm il-darba nibqgħu partit lejali lejn dak kollu li għamilna nazzjonalisti. Nirbħu elezzjoni jekk naħna nibqgħu lejali lejn il-prinċipji u l-valuri li dejjem sawruna.